Il-31 ta' Ottubru issa saret magħrufa bħala waħda mill-ċelebrazzjonijiet tal-Halloween. X'jiġri eżatt? X'hemm ħażin marbut magħha. Għandna nħallu t-tfal tagħna jieħdu sehem daw iċ-ċelebrazzjonijiet. Naħseb mal-ewwel wieħed jirid jifhem u jrid jagħmel minn kollox biex jipprova jara anke l-oriġini ta' din il-festa. Jekk imorru ftit il-bogħod il-fuq iktar minn 2000 sena ilu fl-Irlanda, fejn kien hemm il-festa marbuta ma' din il-ġurnata. Kienet festa fejn anke is-saċerdoti li jaduraw il-qawwa tal-ħażen joffru annimali mejtin, anke itzma tal-bnedmin u joffruhom il-qawwa tal-ħażen. Huwa mod fejn wieħed jiftaħ iktar għal qawwa tad-dlamijiet biex ikunu huma li jmexxu u jieħdu over fuq il-ħajja naturali. Kienet ukoll festa fejn jitolbu biex il-qawwa tal-ħażen ix-xjaten isħaħar jiddominaw iż-żwiġijiet u ċirkostanzi oħrajn. Semmejt għaliex meta wieħed imur u jara anke x'qalu qed ngħid nies issa professjonali fuq din l-erja bħal huma l-eżoġisti Maltin f'2005 huma qalu min jemmen f'Ġesu Kristu li miet u qam m'għandhom l-ebda nies jieħdu sehem dawn l-attivitajiet għax inti tkun qiegħed tiftaħ bieb għal qawwa tad-dlamijiet. Meta wieħed jara anke x'jgħidu s-satanisti stess fuq din il-ġurnata, fuq il-31 ta' Ottubru. Jekk imorru fuq Anton LaVey li waqqaf il-Knisja ta' Luċifru f'1966, naraw li għażel il-ġurnata il-31 ta' Ottubru biex jiftaħ il-Knisja, jekk nistgħu nsejħula Knisja ta' Luċifru, tal-qawwa tad-dlamijiet għall-pubbliku. Kienu stess anke li kiteb il-Bibja Satanika. Ħammur daqsxejn anke x'qalu l-eżorċisti 3 snin ilu fil-Vatikan. 300 eżorċista jintaqgħu f'Ottubru. Xi wħud minnhom jaqsmu l-esperjenzi ta' tfal propju wara li ġiet iċċelebrata il-Halloween. 40, 50, 60 telefonata kuljum ta' tfal ma jistgħux jordu. Depressjoni. Biħsibijiet anke biex jagħmlu suwiċidju. Mela meta wieħed jara anke dawn il-fatti, wieħed qed jinduna kemm taħt iċ-ċelebrazzjoni li sfortunatament nistgħu ngħidu li f'dawn iż-żminijiet il-festa tal-miliet qiegħda tinżel. Imma mbagħad iċ-ċelebrazzjoni tal-Halloween splodiet. X'qed jiġri eżatt? Min ġewwa. Isir talb speċjali din hija ġurnata fejn anke għas-satanisti. Isir l-enrollment il-ġdid, isiru membri. U f'daw il-momenti huma jużaw it-talb tagħhom anke b'affarijiet sempliċi biex it-tfal u l-kbar ikunu qed jiftħu il-bieb għal qawwa tal-ħażen. Imorru jħabbtu il-bibien, jagħtu jirċievu anke l-ħelu. Imma x'qed jiġri? Hemm il-possibilità li jekk il-qawwa tal-ħażen qed tinqeda b'din l-okkażjoni biex fil-fatt isir talb speċjali anke fuq dawk l-oġġetti li jingħataw u inti minn għalik qed tieħu xi ftit ħelu. Imma ma marbut ma' dak il-ħelu jista' jkun hemm talb magħmul li teffettwa ħafna anke l-quddiem fuq min qed jiċċelebra dawn l-affarijiet. Imma l-iktar ħaġa li laqtitni hija xi jgħid Gabriel Amort,
saċerdot li miet b'21 sena ilu, eżorċista magħruf tal-Vatikan li jagħmel il fuq minn 70,000 eżorċismu. Żgur li fihom kien hemm anke tfal li għaddew miċ-ċelebrazzjoni tal-Halloween. U jgħid dan il-kliem. Waqt li wieħed jintaqgħu jiċċelebra dan il-mod, anke b'mod sempliċi, inti tkun qiegħed tfaħħar isek qed tgħid Losanna, il-qawwa tat-tlamiet. U allura jien nagħmel mistoqsija. Għalfejn qed inħallu t-tfal tagħna jieħdu sehem f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Meta tibda tidħol fil-fond tal-menu jiena mill-esperjenza tiegħi u anke mill-ftit li wieħed jista' jaqra jinduna mal-ewwel kemm il-qawwa tal-ħażen tipprova tinħeba. Ma ninsewx li huwa il-qarrieq. Qed jinqeda kultura li daħli dan l-aħħar fejn tilbes inti l-maskla, tilbes ukoll anke affarijiet ta' sħaħar. Għadna ma nafux li l-qawwa tal-ħażen tinqeda kull mezz biex tipprova tidħol. U anke inti daw jgħidu għal-esperta li meta inti qiegħed tilbes affarijiet ta' sħaħar, ta' xħaten u affarijiet oħra, inti ġiġa ftaħt il-bieb biex permezz dan il-bieb ikun jista' jidħol il-qawwa tal-ħażen. U l-ġenituri tant għandhom qalbhom mat-tfal, tant jagħmlu minn kollox. Nafu li meta inti tiftaħ il-bieb għall-qawwa tal-ħażen, x'jixtieq il-ħażen fuq it-tfal tagħkom u fuq il-kbar u fuq iż-żgħażagħ. Jixtieq il-firda, jixtieq il-mart, jixtieq it-droga, jixtieq u jwassal anke għal-mewt. U aħna b'mod innoċentament qed niftħulu il-bieb. Jiena llum nissuġġerilkom oqgħodu attenti. Għarfu eżattament dak li qed jiġri. Għaliex l-qawwa tal-ħażen tagħżel il-ġurnata biex fiha jsir talb speċjali li fiha tippromovi dak kull li huwa tas-sataniżmu, dak kull huwa tal-ħażen. Iftaħ għajnejk propju qabel ma tħalli t-tfal tiegħek. Jew inti stess, jew sħabek fuq ix-xogħol jaħdlu f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet.